Il-kelma ma tfisser ħafna, l-aktar meta ommok tkun ġiet nieqsa. Dan kien is-sentiment fost il-ħafna persuni li dalgħodu marru jżuru l-qabar ta' ommhom fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Jommu, naqas nkun nifla titkellem. Għandi l-ħuti wkoll, għandu l-papatija wkoll, l-ġilsa, insomma għandna l-qabar għandi ħafna mejtin, imma tal-lum. Niġi għax bil-forsu. Għax il-kelma ta' ma' bisser ħafna. التلفة تاعها تتلف شي حاجة اللي يkollok wara tapprezza żjed. Għax meta tkun miegħek ma tagħtix każ imma meta tiġi nieqsa tħoss il-firda kbira. Illum tkun speċjali. Alla vola fl-ewwel ta' Mejju mietet għandna kemm inġibilha għandi kemm narġa' niġi, ma jien xorta kull nhar taħat niġi. Dejjem nagħmilha l-fjuri, dejjem nagħmilha sallum għamilta speċjali għax għamilta l-kard u anke meta telqas. Għal-kontrarju din il-mara ma marritx iżżur il-qabar tomma, imma ta' binta. Niktaħi għax għandi t-tifla u r-raġel u jaħasa qatt ma ninsihom imsika. Kalla 26 sena t-tifla meta mititli. Imma għaddew 30 sena ta' imma lija qisu l-bira. Ħafna kienu dawk li xtraw bukketti tal-fjuri f'diversi forum biex ipoġġuhom fuq l-oqbra b'sinjal ta' rispett lejn l-għażiża ommhom.